Ftitim il-bot mill-elezzjoni ġenerali, numru ta' diet ambjentali naqdu flimkien biex jippreżentaw 10 proposti li qed jitolbu li jkunu kkunsidrati mill-partiti politiċi. Dawn il-proposti qed jimmiraw li Malta ikollha l-aqwa kwalità ta' ħajja għaliex iċ-ċittadini għandhom id-dritt li jgħixu f'ambjent sigur minkejja l-iżvilupp li iktar ma jmur iktar qed jiżdied. Dawk li ppreżentaw il-proposti saħħu li l-Gvern Laburista rċieva dawn it-talbiet iżda t-teġjida li jitfaħħom fuq l-iskaffa u jinjorhom kompletament. Kontrast, Gvern ġdid nazzjonalista fil-waqt li jkompli bl-iżvilupp ta' pajjiżna jassigura li dan l-iżvilupp ikun wieħed sostenibbli li jimpatta bl-inqas mod lill-ambjent u ma jkomplix inaqqar mill-kampanja u mir-riżorsi naturali tant meħtieġa għall kwalità ta' ħajjitna. Dan biex bekk minflok il-gwadan finanzjarju tal-ftit ikun hemm gwadan kollettiv għall poplu kollu u għad gawdija tal-ġenerazzjonijiet attwali u futuri. Gvern immexxi minn Bernard Grech poġġa l-ambjent bħala priorità assoluta tant li fil-programm elettorali għamel sezzjoni sħiħa b'41 proposta iddedikata biex pajjiżna jagħti pulmun lis-soċjetà.